Jumejn ilu l-Prim Ministru Robert Abela ma jeskludix li t-isptarijiet jistgħu jerġgħu jingħataw lil privat b'konċessjoni. Dan wara il-Maġistrat Francesco De Pasquale ddikjara l-kuntratt ma' Vitals u Stewart bħala wieħed fraudolenti, deċiżjoni li kkundannat il-mod kif sew l-affarijiet min-naħa tal-Gvern. U issa Abela donu jrid jirrepeti l-istess mudell. Ma' diskussjonijiet li għaddejjin bħalissa jekk għandix tkun konċessjoni għat tliet sptarijiet jew konċessjonijiet separati, jew jekk għandu jamministra kollox il-Gvern, dak huma diskussjonijiet li għaddejjin bħalissa. Saqsa lill-Ministri Owen Bonnici u Stefan Zrinzot-Zoppardi jekk jaqblux ma' dak li qal Robert Abela. Bil-Ministru tal-Kultura Owen Bonnici ma jeskludix li tista' ssir konċessjoni oħra. Taqbel li t-isptarijiet jerġgħu jingħataw lill-privat konċessjoni? Jiena naqbel li fejn jidħlu s-servizz tas-saħħa jsir dak kollu meħtieġ biex is-servizz ikompli jimxi l qudiem. Taqbel ma' dak qal Robert Abela? Jiena naqbel, ħanerġa' nispjega, jiena naqbel illi il-servizz tas-saħħa jattira l-investiment fih biex is-servizz ikompli jimxi l-qudiem. Ma mexiex f'dawn l-ħart minn snin imma l-qudiem. Bid-deal li għamilna mal-Vitals u ma' Stewart. Is-servizz tas-saħħa fl-aħħar 8 snin mexa fl-aħħar 10 snin mexa ħafna l-qudiem. Fejn l-isptar sal-luqa mexa l-qudiem eżempju? Ġifieri jekk tiġi tgħid l-isma' is-servizz tas-saħħa llum mas-servizz tas-saħħa ta' qabel 2013 m'hemmx paragun. Min-naħa tiegħu il-Ministru Stefan Zrinzot-Zoppardi ma kommettix ruħu jaqbel xew le ma' konċessjoni oħra għall-isptarijiet. Taqbel li t-isptarijiet jingħataw lill-privat konċessjoni? Naħseb jiena il-Gvern kif diġà spjega l-Prim Ministru fil-ġranet li għaddew aħna se nkomplu immexxu l qudiem is-settur tas-saħħa bl-aqwa mod possibbli u dejjem fl-aħjar interess tan-nies. Stefan Zrinzot-Zoppardi reġa' ħareb mill-mistoqsijiet ta' Net News u ma qalx jekk jaqbel xew le li t-isptarijiet jerġgħu jingħataw lill-privat b'konċessjoni. Inti taqbel ġifieri jerġgħu jingħataw b'konċessjoni? M'għandix aktar xi żid. Mistoqsi dwar x'għamlu Vitals u Stewart għas-settur tas-saħħa f'dawn l-aħħar 8 snin, Owen Bonnici spiċċa jinħeba wara l-appell. Min tad-deal ta' Stewart u Vitals qed nippreċiżalek x'sar, x'tawna daw? Jiena fejn jidħol il-qasam tas-saħħa narġa' ngħid kellna passi kbar il qudiem. Issa inti qed tiffoka. Ma ġew minn Vitals u Stewart? Jiena qed narġa' ngħid meta naraw il-qasam tas-saħħa kif inhu llum ma kif kien qabel 2013, rajna passi kbar il-qoddim. Issa, ftit tal-jimilu kellna sentenza illi għamlet pronunzjamenti tagħha fil-konfront ta' konċessjoni marbuta ma' 3 sptarijiet illi rrid ngħid li l-perjodu tagħha tal-appell ġifieri għadha m'għaddiċ inġudikat, ġifieri qatt mhijiex sentenza finali. Bil-Ministru li kien parti mill-Kabinet tal-ex Prim Ministru Joseph Muscat meta sar dan il-ftehim ma' Vitals baqa' ma weġibx min se jkun qed jerfa' responsabilità ta' dan is-serq kollu minn flus il-poplu Malti u Wawċi. Min ħajħu responsabilità tas-serq kollu? Ħanerġa' ngħid illi aħna bħala Gvern nemmen il-poplu hemm barra ħejġudikana fuq il-passi li jmiss li se nagħmlu. Dak li sar tajjeb fl-aħħar snin irdu nkomplu nsaħħuh kif qed nagħmlu. Marija Franca Lanza, Net News.